6 ta' April Santa Ġiljana minn Corn il-Lon, Verġni għexet bejn l-1193 u l-1258. Santa Ġiljana kienet verġni twildet Ritjen ħdejn Liġ il-Belġju u wara ta' xi 5 snin tilfet l-omma u l-missiera u poġġewha fil-kunvent ta' Mont Cornilion ħdejn Liġ. Hawn mhux biss għamlet progressi kbar fil-qdusija, iżda wkoll rat bil-pjaċir l-opri ta' Sant Wistin u ta' San Bernard. U ried sa minn xkunità imħabba kbira lejn il-Madonna, lejn il-Passjoni u fuq kollox lejn is-sagrament tal-altar. Fl-1206 libset il-velu ta' soru u professat ir-regola ta' Sant Wistin li kienet miżmuma f'dak il-kunvent. Tawa f'idejha il-morda tal-isptar li kien immexxi mis-surijiet, kienet tiġbed fuqha l-qima ta' kulħadd bl-umiltà, bil-karità, bl-ubbidjenza u bil-penitenza tagħha. Hekk li fl-1230 is-sorijiet kollha tal-kunvent ħatruha bħala superjura tagħhom. Għamlet li setet biex iddaħħal il-festa ta' Corpus. Meta kienet tersaq titqarben, kienet tħoss devozzjoni kbira u tirċievi ħafna grazzi. Ta' sikwiet kienet tmur tagħmel żjara lil Ġesu sagramentat, tinxteħet għall-kubteja u bl-eżempju tiġbed lill-oħrajn. Għalhekk Alla għażilha bħala strument umli tiegħu biex ixxandar id-devozzjoni lejn is-sagrament u biex tiġi magħżula ġurnata għas-solennità ta' Corpus. Robert Isqof ta' Lig bit-talb u l-parir ta' Santa Ġiljana daħħal din il-festa fid-djoċesi tiegħu u mbagħad il-Papa Urbanu IV kabbar u xerred din is-solennità mad-dinja kollha. Wara l-mewt tal-Isqof Robert, Ġiljana kellha ssofri bosta persekuzzjonijiet. ċertu Roger irnexxielu jxewwex lill-poplu kontrija u keċċiha mill-kunvent flimkien mas-Surijiet fis-sena 1247. Flimkien mal-komunità, il-qaddisa sabet kien wara bosta sofferenzi, l-ewwel Namur u mbagħad fil-belt ta' Fosse, fejn għaddiet l-aħħar snin ta' ħajjitha fil-ġabra u fit-talb. Wara li rċeviet bid-devozzjoni kollha l-aħħar sagramenti, hija mietet fiċ-ċella tagħha, għajnejha fissi fuq l-ostja mqazza, fil-5 ta' April tas-sena 1258. Difnuha kif talbet fil-monasteru taċ-Ċisterċensi tal-belt ta' Villers. Abara sar post ta' pellegrinaġġi għal għadd kbir ta' mirakli li saru bl-interċessjoni tagħha. Il-qdusija tiegħu il-Papa Piju IX approva l-uffiċċju u l-qudiesa tagħha fis-sena 1869. Santa Ġiljana minn Cornilion qatt ma waqfet tittama fl-għajnuna ta' Alla fost l-aktar persekuzzjonijiet krudili. Ejjew nitgħallmu mill-paċenzja tagħha u mill-mod kif hija prattikat il-virtù qawwija tat-tama u fil-fatt li straħet fuq l-għajnuna divina b'aċċettazzjoni ta' dak kollu li oġob lir-rieda tiegħu. Imma Ġiljana baqgħet magħrufa wkoll għalkemm irsistiet biex iddaħħal il-festa ta' Corpus, jiġifieri l-festa tal-ġisem quddiem imqaddes ta' Kristu. Dan jixed id-devozzjoni kbira li kellha lejn Ġesu fl-Ewkaristija. Kien għalhekk li l-mulejn qiegħda biha biex ixxerred din id-devozzjoni u biex tiġi magħżula ġurnata għas-solennità ta' Corpus. Fis-solennità tal-ġisem quddiem imqaddes ta' Kristu fit-3 ta' Ġunju tas-sena 2018, il-Papa Franġisku tenna dan il-kliem: L-Ewkaristija il-qalb li tħabbat tal-Knisja u terġa' tnissilha mill-ġdid. Ixxerrika u tqawwija, imma l-Ewkaristija tħejjilna wkoll post hemm fuq fl-eternità. Għax hija il-ħobż tas-sema, tiġi minn hemm. Il-unika materja fuq din l-art li għandha tassew toma tal-eternità. Il-ħobż tal-futur li diġà minn issa iddewwaqna ġejjieni bil-wisq akbar minn kull ħaġa aqwa li nistgħu nistennew. Il-ħobż li jaqta' l-ġuħ tal-ikbar xenqat tagħna u jitma'
l-isbaħ ħolmiet tagħna. F'kelma waħda, Iran tal-ħajja ta' dejjem mhux bisweda imma ran, jiġifieri garanzija minn qabel tantiċipa konkretament dak li se jiġi mogħti lilna. L-Ewkaristija hi il-prenotazzjoni tal-ġenna u Ġesu ikelli jrejjaqna fil-mixja tagħna lejn dik il-ħajja ħienja li ma tintemm qatt. Fl-ostja konsagrata barra mill-post Ġesu ħejjilna l-ikel li jrejjaqna. Fil-ħajja għandna bżonn kontinwament li nitrejqu u mhux biss bl-ikel imma wkoll bi proġetti u mħabbiet b'xewqat u tamiet. Aħna imsewħin biex niġu maħbuba, imma l-aqwa kumplimenti, l-isbaħ rigali u l-aktar teknoloġiji avvanzati mhumiex biżżejjed, qatt mhuma se jaqtawna il-ġuħ għal kollox. L-Ewkaristija hi ikel speċjali bħal ħobż, imma hi l-uniku wieħed li jaqta l-ġuħ għax m'hemmx imħabba akbar minn din. Hemm niltaqgħu ma' Ġesu tas-sew, naqsmu fil-ħajja tiegħu, inħossu l-imħabba tiegħu, hemm tista' tħoss kif il-mewt u l-qawmin tiegħu huma għalik. U meta tadura lil Ġesu fl-Ewkaristija, tirċievi minn għandu l-Ispirtu Santu u ssib paċi u ferħ. Eżis ħuti, ejjew nażlu dan il-ħobż tal-ħajja, inqegħdu fl-ewwel post il-quddiesa, niskopru mill-ġdid l-adorazzjoni fil-komunitajiet tagħna, nitolbu l-grazzja li nkunu imġewħin għal Alla, li qatt ma jinqatanna l-kollox dak il-ġuħ biex nirċievu dak li ħejja lina u jixtieq jammar f'nofsna. Irid iżur is-sitwazzjonijiet, jidħol fid-djar, joffri l-ħnina tiegħu li teħles, ibirek, ifarraġ. Ġarrabtu sitwazzjonijiet ta' dbatija, il-mulej irid ikun qrib tagħkom. U f'ħajtek, x'post għandu Ġesu Ewkaristija? Kemm tmur iżżuru u toqgħod titkellem miegħu, tadurah u tirringrazzjah? Tirċevih ta' spiss b'qalb u bruħ safja u mħejji sew u kif jixraq lil Alla qaddis li jinżel mis-sema għalik biex jiġi ħajjejx miegħek? Talba tal-Papa Franġisku f'Korpus tas-sena 2018. Ejja żurna mulej, aħna nilqgħuk fil-qlub tagħna, fil-familji tagħna, fl-ibliet tagħna. Grazzi li tħejjilna l-ikel tal-ħajja u post fis-saltna tiegħek. Għamel li aħna nkunu attivi, aħna nħejjulek, inwasslu bil-ferħ lilek li inti l-ħajja biex inxerdu il-fraternità, il-ġustizzja u l-paċi fit-toroq tagħna. Amen.